Il-mużika hija l-lingwa universali li biħad komunika ma kulħadd minar lebda problema ta' identita. Dan kien il messaġġ ta' Stephanie Fenek, waħda mill project leaders għall u Exchange The Sound of Music, iffinanzjat minn Erasmus Plus. Proġett b'tema fej il-mużika ti rappresenta kull lingwa fuq weċ id-dinja. The Sound of Music nibet minn id-dija ta' Zazax stess tal-Yours Empowerment Group. Em, infatti, u maraw li l-mużika hija la volja ma jkollokx l-istess li lingwa, l-istess kultura, hija lingwa universali, infatti, li bil-mużika stess kapaċi t-komunika. Dan l-iskambju multikulturali, ħames gruppi minn ħames pajzi differenti jesploraw kulturi u esperienzi ġodda. Total ta' 50 zazuħ u zazwa' minn Malta, Ċipru, Rumanija, Ungarija u l-Italja. Project leaders minn paesi differenti, din l-linsettaiva u l We had a really good contact with the other groups. We really enjoyed Malta. We think that Maltese people are really friendly and uh, open-minded and uh, warm-hearted. So we we are going back with really good memories. It was a lot of emotion. It was a lot of things new for me, for them. And I think is a good reason to to keep this uh, activities and uh, I want more. <laughs> Stephanie, u asmet mana uħut mill-attivitajiet, li saru matul din il-ġemma. Waħda li tista tiġini bħal-issa f-mohija, attivita' unika, għadu pjeċir ħafna bija fil-fatta minna zjara fil-Daker Center ta' Zajtun, fejil jilta għaw diversi għanzjani għal-kull ġurnata. li għam minna morna' għajna maħħom, kull pajis kanta' dawk il-kanzunetti preferiti minnom, u zifnu, xizifna, u l-għanzjani vera, vera apprezzati.